F'għada finanzjarja soda u struttura iktar b'saħħitha, l-entità Sport Malta ħabbret skemi ġodda li lan tagħhom huwa li jkomplu jtejbu l-għajnuna li diġà tiġi offruta lill-laqdiet sportivi. Fost dawn l-iskemi ġodda se jkun il-lif sportiv fejn minn barra dawk li jaħdmu mal-gvern se jkun estiż għal dawk li jaħdmu mas-settur privat. Dawn tal-aħħar se jingħataw l-opportunità li jgawdu minn lif speċjali biex ikunu jistgħu jipparteċipaw f'kompetizzjoni internazzjonali. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport, Krista Ġus. Is-Segretarju Parlamentari żied jgħid kif il-ħidma bejn il-Gvern u Sport Malta se tibqa' għaddejja tant li qed isiru diskussjonijiet anke ma' entitajiet privati biex l-iskema Youth Development tingħata xejra differenti b'aktar fondi allokati għaliha. Iċ-Chairman ta' Sport Malta, Luciano Busuttil, spjegalna b'mod konkret fejn imorru dawn l-iskemi. Dawn huma diversi skemi li jsiru minn sena l-oħra. Skemi li huma intiżi biex jgħinu l-atleti individwalment, bħal pereżempju l-iskema ta' flexi training fejn atleti jkunu jistgħu mix-xogħol tagħhom jitilqu għandhom ammont ta' sigħat u jmorru jitrenjaw u ħana ntuhom dik il-parti tal-paga illi ovvjament ikunu qegħdin għandhom jirċievu minħabba li ma jkunux jistgħu jaħdmu t-tul tas-sigħat kollha. Skemi oħrajn intiżi għal klabs u assoċjazzjonijiet biex jgħinuhom kemm fil-faċilitajiet tagħhom kemm ukoll fix-xiri ta' equipment, dawn huma faċilitajiet intiżi biex ngħinu l-laqdiet sportivi u ngħinu speċifikament ukoll lill-atleti biex ovvjament ikunu jistgħu jibqgħu jtejbu r-riżultati li għandhom. Intant il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta, Mark Kutajjar, spjega li l-laqdiet sportivi preżenti kif skemi bħal dawn se jkomplu jikkontribwixxu biex jitkattaru jitkabbar l-isport professjonali. Żied jgħid li l-għan ta' Sport Malta huwa li jara laqdiet irresqu l-isport lejn aktar nies biex bekk ikollhom opportunità ikunu iżjed attivi. Fil-fatt, fil-jiem li ġejjin se titħabbar skema ġdida oħra b'kollaborazzjoni ma' kumpanija ewlenija f'Malta li tindirizza b'mod esklusiv liż-żgħażagħ ta' taħt 18-il sena.